insibuh fl-Atti tal-Apostli kapitlu 4 u vers 32 sal-aħħar tal-kapitlu. Atti 4, hawnhekk għadna il-Knisja tat-Testament Ġdid għadha fil-bidu net tagħha nistgħu ngħidu. Dak l-entużjażmu, dik l-imħabba lejn xulxin. Atti 4 vers 32. U l-kotra ta' dawk li jemnu kienu għal waħda u ruħ waħda. U lanqas ħadd minnhom ma qal li ħaġa milli għandu itija. Iżda kellhom kollox ta' kulħadd. Qawwa kbira l-apostli taw ix-xhieda tagħhom fuq il-qawmien tal-Mulej Ġesu u grazzja kienet fuqhom il-koll. Lanqas ħadd ma kien hemm fosthom li kien fil-bżonn. Għax daw kollha li kellhom art jew djar kienu ibjawhom u jġibu l-prezzijiet tal-ħwejjeġ li jinbijaw. U jqeduhom f'riġlejn l-apostli u kien isir tqassim lil kull wieħed skont ma kien jeħtieġ. U Ġosem laqqam Barnaba mill-apostli li jfisser bin il-faraġ lefita minn Ċipru billi kellu qal qabiħa u ġab il-flus u qiegħdhom f'riġlejn l-apostli. Tajb illum nixtieq nurikom ritratt ta' persuna jisma' José. In-nies li kun jafuh mill-ewwel laqmuh kultant laqam jolqot il-musmar fuq rasu. Dan José semmewh Barnaba. Barnaba li tfisser bin il-konsolazzjoni jew bin il-faraġġ, però l-aħjar traduzzjoni hija bin l-inkoraġġiment. Bin l-inkoraġġiment, jekk taqra Bibja bl-Ingliż moderna. Tar-raġel kont tarah u kont tagħmilha miegħu mill-ewwel kont intuna kemm jinkoraġġik, kemm jispirak. Kemm għandu dik il-ħabta li jimbuttak il-qudiem flok ifixklek jgħinek. Bin l-inkoraġġiment. U se naraw kif allura dan Barnaba b'emilu u diskorsu inkoraġġixxa jew għamel qal lin-nies li kien jafuh. U forsi jirnexxina li nispiraw ruħna minn dan il-karattru għalkemm huwa karattru minuri fil-Testament Ġdid ma tantx jissemma. Infatti tal-għodu ħajnexxili nispera li nsemmi kull fejn jissemma Barnaba ħannaraw x'jingħad dwar. Però finalment ħajkonna ritratt illi naħseb jiena tajb impoġġuh fl-album tal-esperjenza kristjana tagħna. U nħarsu lejh sikwit sabiex ngħidu dan ir-raġel għamel tant ġid u tant inkoraġġixxa għax m'għandix inkun jien bħalu, jien li għandi l-istess spiritu tagħna. Jien li nemmen ukoll l-istess Vanġelu li għallilu fl-aħħar mill-aħħar. Illi minn Levita li kien allura fil-reliġjon Ludija. Ġesu meta qal il-parabola tas-Samaritan l-ewwel wieħed li ltaqa' ma' dak li kien attakkat u nofsu mejjed fl-art, jgħid li kien Levita. Però mhux il-Leviti kollha allura kellhom din fama ħażina. L-ħafna reliġjożità magħhom mbagħad jiġu biex jagħmlu le. Barnaba kien Levita infatti ikkonverta ħaddan il-Vanġelu kien jemmen billi Ġesu qam mill-mewt, eler il-mewt tawwal il-ħajja u l-immortalità permezz tal-Evanġelju u Barnaba fittex li jgħix jitgħawwem, igawdi, jifraħ f'din il-bxara tajba li semmaha. Allura l-ewwel ħaġa li naraw, l-ewwel azzjoni fl-ewwel darba li semma dan Barnaba huwa il-ġenerożità tiegħu. Meta aħna ninfettħu għal ħaddieħor, ngħidu ħaddieħor għandu bżonn u jiena għandi ċertu sem x'nagħti. Diġà hemmhekk qiegħed tinkoraġġixxi lil dak li jkun. Barnaba bħalma kienu qed jagħmlu ħafna oħra infatti, spontanjament mingħajr ħadd ma ġelhom u mingħajr ħadd ma sforzhom, tajjeb kien dan l-ispirtu sabiħ
ta' koinonija, ta' xirka, illi l-insara fil-bidu ma kienux jgħodir ma li jien għandi d-dar tiegħu, għandi l-qasam tiegħu, għandi l-għaqqa tiegħi, waħd ma ħajmissomli. Kienu tant lest illi jaraw illi l-aħwa kollha ma jonqoshom xejn. Rajdu, ħafna minnhom fatti kienu jbijaw il-proprjetà li kienu prattikament jgħaddu minn ajra u Barnaba Kamer kellu għalqa biħa u ġab il-flus u qiegħdhom f'riġlejn l-apostli minn ħadd ma ġelu ra li deħa tkun mossa li tgħin lil minnu fiżikament fil-bżonn. L-ewwel ħaġa x'aħna kultant bħala evanġeliċi naħsbu l-dover uniku tagħna huwa li nxandru l-Vanġelu. Ċertament irridu nxandru l-Vanġelu. Irridu nxandruh ħafna aktar mill-qegħdin nxandruh. Però hemm bżonn illi ninfetħu wkoll isiru konxi li n-nies jistgħu jkunu qegħdin iweġġgħu finanzjarjament, materjalment u hemm bżonn li intuhom palata. Barnaba inkoraġġixxa lin-nies appuntu billi jikkontribwixxa għal bżonnijiet tagħhom. Imbagħad ukoll aktar tard narawh illi interċida n-nies li kellhom bżonn sapport. Fejn ħadd ieħor m'għamel xejn, Barnaba kien pionier filli jissapportja raġel Sawl ta' Tarsu kien għadu kif ikkonverta u ma kellux fama tajba Sawl ta' Tarsu x'vera. Il għaliex kien magħruf bħal qattiel u ħsibu biex jarresta lill-Kristjani. Però araw Barnaba il-fula f'qara l-eċċezzjoni fejn kulħadd qiegħed imgerrex, kulħadd qiegħed jidħol u jistaħba, Barnaba kien lest li jixraf olqu u jissapportja raġel li prattikament ħadd ma ried kollu x'jaqsam miegħu. Atti 9 vers 26 jgħidilna meta Sawl ġi Ġerusalemm, fittex li jingħaqad mal-dixxipli, ovvjament, għandek Kristjan ġdid, l-lena tiegħu hija li jingħaqad ma' Kristjani oħrajn. B'hekk prova jagħmel Sawl. Imma kollha kienu jibżgħu minnu. U forsi ma tieħux tort. Kollha kienu jibżgħu minnu għax ma kinux jemmnu li kien dixxiplu. Kienu jgħidu dak ġie biex forsi inassilna, biex forsi biex ma tkarrestana, jitħabina. Ma Barnaba ħadu. Barnaba irċivi ħadu ġabu għand l-appostu għalilhom kif fit-triq kien ra lill-mulej. U li kien kelmu. U kif xandar bla biża fisem il-mulej Ġesu meta kien għadu Damasku ovvjament. Għandna mela raġel il-liva irrealizza li Sawl kellu bżonn is-sapport. Kellu bżonn introduzzjoni tajba mal-aħwa. Tajjeb? Meta jidħol xi ħadd hawnhekk ġdid, infittxu biex nejnuh jew nagħmlu li diffiċli biex jibqa' hawnhekk. Dik il-kwistjoni kollha. Ħafna drabi irridu nibqgħu komdi fil-fost għaċkejkna tagħna u ma rridux illi nies ġodda ifixklu l-andament ta' ħajjitna. Barnaba ma kienx hekk. Barnaba inkoraġġixxa lil Sawl ta' Tarsu billi-introduċih iva mal-apostli. Ma mhux biss li jinkoraġġixxi persuna waħda. Barnaba fuq ukoll li jinkoraġġixxa anke knisja sħiħa, għandek komunità sħiħa ta' Kristjani illi Barnaba kien wieħed minn dawk illi l-Knisja rrid iġibha l quddiem. Il-Knisja rrid jaġivolha, rrid javvanza l quddiem bis-sem u l-kli tiegħu. Għad 11 vers 22 naqraw illi imbagħad l-aħbar ta' dawn il-ħwejjeġ waslet f'widnejn il-Knisja li kienet Ġerusalemm u bagħtu l-Barnaba biex imur sa Antjokkija. Antjokkija kienet belt aktar li tramuntana minn Ġerusalemm, kien hemm vjaġġ mhux ħażin. Barnaba meta wasalu ra l-grazzja tal-Alla feraħ u ħeġġiġhom il-koll biex jibqgħu bil-fema ta' qalbhom mal-mulej. Meta ra li kien hemm dawn id-dixxipli pjuttost ġodda, konvertiti ġodda, tajjeb, ra hekk qal għandi għalqa ta' attività tremenda. Meta għandek Kristjan ġdid għadu ma jafx biex jinsab, għadu ma jafx il-fejja qed jagħti rasu. Ħajkollu bżonn għal persuna waħda li tiggwidah u tiggwidah tajjeb. Barnaba hekk kien. Ħeġġiġhom il-koll, mela iltaqgħu magħhom
għatta ħin magħhom biex jimmotivhom ħalli jibqgħu bil-fema ta' qalbhom fidili lejn mulej, għax kien raġel tajb jgħidilna hawnhekk. U Luqa fatti f'dal-vers, vers 27, jagħtina deskrizzjoni ta' dal-bniedem. Kien raġel tajjeb, mimli bil-Spiritu Santu u bil-fidi. Li b'modi differenti kien l-istess ħaġa, għaw għandna bniedem dedikat għal-Alla, bniedem impenjat, bniedem li l-fidi tiegħu irid jgħixha u jaf li bil-qawwa tal-Ispiritu Santu kapaċi jħalli impatt fuq nies oħra. Okay? Raġel tajjeb, mimli bil-Ispiritu Santu, kontrollat mill-Ispiritu Santu, ma kellux l-aġenda personali tiegħu u l-ambizzjonijiet egoistiċi tiegħu, ma ktarx reħlu nnifsu fidejn l-Ispiritu Santu. Għamel bija li tritint. U l-Ispiritu Santu jiggwidana ta' bil-ħaq bil-kelma l-ħalla miktuba sabiex il-ħajja tagħna tkun iva immirata għall-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu. Raġel tajjeb mimli bil-Ispiritu Santu u bil-fidi. Il-fidi twassalna biex nagħmlu emejjel tajba ma' ħaddieħor. Il-fidi tingħaraf dejjem fil-li jiena qed ninfetaħ għal ħaddieħor, fidi taħdem jgħid l-Apostolu Pawlu bil-imħabba. Il-fidi topera bil-imħabba. Bħala riżultat ta' dan hawnhekk Luqa jgħidilna u posta nies żdiedet mal-mulej. Meta għandek bniedem li huwa ikkonsagrat għal Alla, iva, hemmhekk nistgħu nippretendu li naraw konverżjonijiet ġodda, li naraw nies li jiżdiedu mal-komunità, mal-merħla ta' Ġesu Kristu. Tajb ġifieri, inkoraġġixxa l-Knisja nies pjuttost ġodda, nies li għadhom ħajdu hekk ma sabux il-leminja u x-xallugija tagħhom, li għandhom bżonn istruzzjoni, ma mhux hekk biss. Barnaba wkoll kien ħajdu hekk pionier fl-evanġeliżmu. Kien ifittex nies li għadhom barra mis-saltna tagħna sabiex aħabbrilhom il-Vanġelu. Atti 15, vers 35 jgħidilna illi Pawlu wkoll u Barnaba baqgħu Antjokija jalmu u jxandru flimkien ma' ħafna nies oħra il-kelma tal-mulej. Jalmu u jxandru. Tallem lil minu diġà Kristjan. Tajjeb? Għandna kors twila, għandna x'korsu x'sillabu għandna l-iskrittura kollha. Toħta għalina u tiswat għal-talim, għal-ċanfira, għal-tuttib, għal-intrenjar f'ħajja ġusta, dak huwa s-sillabu tagħna. Tajjeb? Però mhux biss jgħallem ukoll ix-għandar. Meta għandek il-kerugma, għandek il-ġifieri il-Vanġelu li jitwassal lin-nies li għadhom jiġdu lill-Alla. In-nies li għadhom ma jarfux il-grazzja tagħha. Barnaba hekk kien. Tajjeb? Mela kemm ifittex li saħħa l-Knisja kif ukoll hemm bżonn dak li huma barra jiddaħlu fis-saltna ta' Alla. Barnaba wkoll kien raġel li jintebaħ bil-potenzjal ta' ħaddieħor. Jintebaħ, jinduna il-ħaddieħor għandu potenzjal, ħaddieħor għandu x'joffri u allura jfittex biex jiżvolġih u isettqu, iqawwih. Għandna eżempju ċar fl-Atti 11 vers 25 fejdilna illi meta sab lil Sawl ta' Tarsu, infatti Sawl kien telaq lura lejn Artwelidu, Tarsu, belt famuża dakinhar. Però Barnaba nduna li da Sawl huwa pedina importanti. Da Sawl illi għażel li mmur lura lejn Artwelidu, Barnaba siefer ma rfittxu lil Sawl u meta sabu ġabu Antjokija u ġara li damu sena sħiħa jinġemgħu flimkien mal-Knisja u jgħalmu ħafna nies. Tant għalmu nies u tant il-moviment ta' Ġesu Nazaretu qed jikber illi is-soċjetà f'Antjokija n-nies laqmuhom b'laqam ġdid. Kristjani. Dawn in-nies ħansejħulhom Kristjanos bħalma in-nies li kienu dedikati għal Ċesari l-Imperatur Ruman li jsejħulhom Kajżaros, dawn sana Kristjanos għax huma tiegħu jappartjenu fiċ-ċar għal Ġesu Kristu. Kollu grazzi għal nies Barnaba u sħabu illi għalmu u saħħew l-ħaddieħor. Barnaba però
Barnaba jinkoraġġina wkoll illum il-ġurnata għaliex naraw illi jekk jingħata task, aħna bil-Malta jgħidulha inkombenza, jekk jingħata biċċa xogħol, kien kapaċi lestija. Ħafna minna forsi għandna nfendistħu hawnhekk, għax nibdew biċċa xogħol, niddejqu, nixbaw, nippreferu nagħmlu xi ħaġa oħra, u nieqfu bħal-leba fost il-ġimgħa. Barnaba ma kienx hekk. Barnaba kont ittie biċċa xogħol u kien jara dik il-biċċa xogħol jagħmilha. Allura fl-att 12 Pawlu u Barnaba kienu qabdin biex jiġbru għajnuna finanzjarja mill-knejjes barra minn Ġerusalem ħalli jieħduha Ġerusalem għaliex kien hemm ħafna aħwa billi minħabba aqs fil-pajjiż bil-kemm kellhom xir. U Pawlu u Barnaba għadu għal din l-inkombenza u għadu jifa. Nixtiequ li jinġabru l-flejjes u aħna nitku responsabbli li wasluhom lejn Ġerusalem. Atti 12 vers 25 jgħidilna fatti Barnaba u Sawl reġgħu lura minn Ġerusalem wara li temmew il-ministeru tagħhom. Wara li temmew il-ministeru tagħhom. Wa sabiħ, meta inti inkarigat biċċa xogħol, dik biċċa xogħol tagħmilha. U tagħmilha bl-approvazzjoni ta' ħadd ieħor, u tagħmilha bla ma ħadd ikollu għalfejn jikkritikak. Barnaba u Pawlu messew mal-flus u baqgħu notfa. Baqgħu notfa. Kellhom xogħol responsabbli, għamluh, wettquh, tajjeb u l-Knisja issaħħet u kienet imbierka. Issa, kif jinkoraġġina Barnaba? Barnaba kien pionier fil-missjoni. Ok, sissa qegħdin naqraw meta il-Knisja bdiet minn Ġerusalem, bdiet tinfirex bil-mod il-mod, kull fejn imorru Kristjani jitkellmu, però issa Barnaba narawh b'mod eċċezzjonali, mhux biss li għax sempliċement inserta qiegħed Antjokja. Imma biex ngħidu hekk ħares fil-bogħod u nduna li hemm pajjiżi oħra fil-bogħod li ma jidrux. U hemmhekk ukoll hemm in-nies u dawk in-nies hemm jeħtieġ li jsemgħu bil-Vanġelu. Da Barnaba jispirana fis-sens illi ma jħallinix nħarsu lejn il-lal aċkejkna tagħna fejn nisabu komdi. Ma jisfidana wkoll biex insifru bil-Vanġelu. Atti 13. Għanna jisemaw diversi irġiel li qegħdin jaqdu fil-Knisja ta' Antjokija u ma jagħtu qima lill-mulej u jsumu għall-Ispiritu Santu ifirduli il-Barnaba u l-Sawl għax-xogħol li għalih se jagħtilhom. Wara li samu talbu u qegħdu fuqhom bagħtuhom. L-ewwel vjaġġ missjonarju da fl-istorja tal-Knisja. Żewġ irġiel illi diġà meta ħadd ieħor qabbadhom biċċa xogħol ħajdu hekk, pjuttost ċkejkna, li tieħu il-flus, tiġborhom u toħodhom Ġerusalem sabiex laħwa hemmhekk ikunu mejjuna. Dawn kienu fidili f'din biċċa xogħol, Alla għamilhom fidili f'biċċa xogħol wisq akbar. U dejjem taħdem. Toħlomx illi ħadd tagħmel xi biċċa xogħol kbir, ibda minn xi ħaġa żgħira kif beda Barnaba, xi ħaġa prattika li seta' jagħmilha. Tajjeb? U l-istess ħaġa hawnhekk. Issa l-mulej, l-Ispiritu Santu issa jaħlu biex jaqbad wejġu, jinżel il-port ta' Selewkja u jsiefer jitla fuq il-bastiment biex jsiefer l-inċib. Interessanti kif nistgħu naqbdu l-mappa llum u naraw minn fejn telaq mill-liema belt telaq Antjokja niżel fil-port ta' Selewkja u qabad il-bastiment. Għanna bniedem avventurus, bniedem illi il-limitu tiegħu huwa l-limitu li Alla jpoġġi. Għanna sikwit impoġġu l-limiti tant nirrestrinġu lil nafusna, tant maħniex lesti illi nkunu avventurusi. Hawnhekk Barnaba ċertament jinkoraġġina u jimmotivana. Barnaba wkoll kien bniedem perswasiv, kapaċi jitkellem, kapaċi perswadi. U wkoll qalbini,
Jiġifieri il-messaġġ illi rrid jgħaddi kien jemmen fih. U kien jgħid da jgħod għalija, jgħodtu kollha ħadd ieħor. Atti 13 għandna l-esperjenza ta' Pawlu Barnaba fil-sinagoga ta' Pisidja f'Antjokija. U xandrulhom nhar ta' Sibt, jerġgħu imorru xandrulhom is-Sibt ta' wara. Tajjeb, issa wara li xtardet il-laqgħa jgħidilna luqa, ħafna mill-Lud nies twajba proseliti marru wara Pawlu Barnaba. U dawn huma u jitħattu magħhom ġelluhom jew aħjar ikkonvinċewhom biex jibqgħu fil-grazzi tal-Alla. U s-Sibt ta' wara tista' tgħid il-belt kollha nġemet ħalli tisma' l-kelma tal-Alla. Iżda meta l-Lud raw ġmiegħi tan-nies imtlew bil-għejra u tkellmu kontra dak il-ħwejjex għal Pawlu billi kienu jmiru u jidaw. Imbagħad Pawlu Barnaba tkellmu bla biża ta' xejn. Ġara l-oppożizzjoni l-għejra tal-Lud tajjeb illi qegħdin jikkonfoffaw kontra żewġ irġiel. U dawn iż-żewġ irġiel flimkien jitkellmu bla biża. Bla biża. Din il-tip ta' konfidenza l-Ispiritu Santu li tagħtina. Il-paressija. Il-fatt li l-Ispiritu Santu jikkonvinċina illi ta' bilħaq għandna rimedju għal problemi bażiċi tad-dinja. U allura għalfejn għandi nibsa. Għalfejn għandi nibsa. Tkellmu bla biża ta' xejn u qalu kien hemm bżonn li l-kelma tagħha tintqallew lilkom, iżda billi intom twarbuha u tgħoddu li konfuskom intom indeni tal-ħata dejjem. Aħna ħanduru lejn il-ġentili. Għax hekk qal dwana l-mulej, jiena qedkom biex tkunu tawla l-ġentili. Għadha xejn, Barnaba kellu programm. Kien jaf illi qed jaġixxi skont l-ordni ta' situ. Meta għandek il-Alla li huwa suprem fuqek u inti qed tobdi id-direttivi tiegħu, m'għandekx ħafna tkun beżan. M'għandekx ħafna tkun grixti, timidu. Barnaba f'dan is-sens għandu ħafna u ħafna x'jallimna. Infatti ftit wara jgħidilna li f'Ikonium peress illi marru belt oħrissa, daħlu t-tnejn lura flimkien fis-sinagoga tal-Lud. U tħattu b'mod illi emnu kotra kbira sew tal-Lud kif ukoll ta' Griegi. Interessanti li tkellmu b'mod illi jemnu ħafna nies. Ma kif tkellmu? Kif tkellmu? Jiena naħseb li tkellmu kif kien jitkellem George Whitefield. George Whitefield kien predikatur xi 200 sena ilu. Li kien imur fl-eliqi fil-pjazzett kullu kien biex jippidka l-Vanġelu. Kullu kien. U darba kien Londra u David Hume, il-famuż filosfu Ate, pratikament, ma kienx jemmen falla, da filosofu famuż ħafna, David Hume, Skoċċiż. Tajjeb? Kien qiegħed konoxxor, kien qed jaġġel u waqfu siebu, allu fasejjer, allu ħabbu nisma' il-George Whitefield. Allu inti ma temminx fil-Vanġelu li jemmen Whitefield fih, allu jien ma nemminx, immu jemnu. Infatt kif kien jitkellem George Whitefield u kif kien jippriedka b'ċerta konvinzjoni qawwija kien jirbaħ ir-rispett anke ta' dawk li kienu avversari tal-Vanġelu. Hekk illi David Hume mar biex jisimgħu. U dan huwa dan qed jiġri hawnhekk tkellmu b'tali mod li jemmnu kontra kbira tal-Lud. Meta d-dinja tara li aħna l-Ingliż ngħidu we mean it. We mean it. Però hekk nagħmlu il-Vanġelu tant qabadna, tant ikkontrollana. Jaħseb ħafna drabi meta ngħaddu kelma evanġelistika, ħafna drabi tkun biċċajt. M'għandux. Jekk inti titkellem biċċajt, ħadd ieħor ħajdok biċċajt. Ma dawn tkellmu b'tali mod b'konvinzjoni illi iva ħafna nies Barnaba wkoll kien raġel illi jitpaxxa bil-grazzi tal-Alla. Kien japprezza ħafna l-fatt li Alla
fejn qabel tratta mal-Lut bħala ġens, issa Alla fetaħ ħajdu hekk il-bibien tal-grazzja tiegħu għal kulħadd, għal kull ġens, għal kull poplu, għal kull tribu. Fatta kien jemmina din kien lest iva li siefer lejn Ċipru bil-perikli u l-azzard kollu li kien involutu x'vera. Barnaba kien jemmen u ta' xieda tal-grazzja u wiesa tagħna. F'liema sens. Meta ltaqgħu f'Ġerusalemm għax kellhom din kwistjoni kienet waħda taħraq. Il-ġentili, il-pagani hemm bżonn isiru Lut biex imbagħad isiru nsara, jew jsiru nsara mill-ewwel mingħajr ma jkunu ċirkonċiżi u sabaw tagħna. Dik il-kwistjoni. U Barnaba kien wieħed minn dak li tkellmu fil-laqgħa u okej dinna l-imbagħad il-ġemgħa tan-nies kollha baqgħet sikta u qadet tisma' l-Barnaba u l-Pawlu jgħidu ħaġa b'ħaġa kemm Alla għamel mirakli u eġubijiet bihom fost il-ġentili. U l-ġentili jemnu u kien hemm knejjes diġà stabbiliti fl-Imperu Ruman dak iż-żmien. Barnaba kien dak illi għal ċaru tont Alla isalvana bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu u xejn aktar, xejn aktar. Dina l-grazzja wiesa tagħna illi daw kollha illi permezz ta' Kristu Jesqu leħ Alla jilqahom. Alla jiġġustifikahom, Alla jaħfrilhom bid-dubitti tagħhom. Dina l-grazzja wiesa tagħna. Ma nissograwx indejquha, ma nissograwx inwessaw aktar, ma stawx ngħidu li wara tkun sinċir u Alla jilqak, le. Barnaba kien jemmen illi permezz ta' Kristu l-uniku medjatur bejn Alla u il-bniedem jista' liberament imur għand Alla u jkun mill-mu'min. Barnaba ovvjament kien għallu qed jgħix f'dinja fejn il-Vanġelu kien għadu fil-bidu tiegħu, kien għadu fl-infanzja tiegħu. U allura kull fejn kien imur kien jiffaċċja ċertu riskju, ċertu periklu. U fatti jgħidilna illi fl-Atti 15 vers 26 għandna parti minn ittra li kitbu l-Apostli biex tinqara fil-knejjes tal-ġentili. Isemmu lil Pawlu u Barnaba u jgħidulhom hekk, darinna sewwa miġmuejn b'fehma waħda li nibagħtulkom irġiel magħżulin mal-maħbubin tagħna Barnaba u Pawlu. Nokaw diġà. Mal-maħbubin tagħna kienu n-nies li taw prova tagħhom fushom kemm huma ta' bilħaq qegħdin jagħmlu ministeru qawwi għall-avvanz tal-Evanġelu. Wara kienu maħbubin mill-bqija. Irġiel li ssograw ħajjithom għall-isem tal-Mulej Ġesu Kristu. Ġej mill-ħafna ħwejjeġ li setgħu qalu dwar Pawlu u Barnaba, x'qalu dawn huma nies li ssograw ħajjithom għall-isem tal-Mulej Ġesu. Naħseb hemm lok jekk għandna nieħduha bis-serjetà dan ir-ritratt ta' Barnaba illi ngħidu jiena qed inkun wisq bissieħ. Qed inkun wisq magħluq fiha nnifsi. Alla ma tani spiritu ta' timidità imma ta' imħabba ta' rasna fuq nafusna. Barnaba ukoll kien lest li ċaħħad minn ċerta privileġġi u drittijiet li kellu minħabba l-Evanġelju. Di sabiħa wisq. Llum insibu ħafna nies li ssibhom biex jiġġieldu għal jeddijiet tiegħi. Għandi dritt tagħti l-ħaġa. U kulħadd għandu d-drittijiet tiegħu. Tajjeb illi kulħadd ikollu drittijiet tiegħu. Però xi ngħidu wkoll dwar d-dmirijiet. Dmirijiet qegħdin ninsew. Dmirijiet il-fatt illi Barnaba għaraf illi aktarx milli jgawdi l-privileġġi u d-drittijiet tiegħu għandu dmir bħalma qal l-Apostlu Pawlu sieħbu li għad jiena midjun mal-Griegi u mal-Lut, mal-Orrif u mal-Boloħ biex inxandar l-Evanġelju għax fih tidher il-ġustizzja tagħna, fih Alla jgħarrafna kif jagħmilna sewwa miegħu, kif ħabbibna miegħu. U allura Barnaba kien lest illi jekk kellu dritt illi jitħallas tax-xogħol tal-tagħlim, tal-ippritkar,
kellu dritt ta' kellu dritt. Il-Bibja taraf dak id-dritt. Ma Barnaba qal le, m'għandix għalfejn. Fatt li kien jiġri jew illi meta ma kienx kunu finanzjarment mafusin, x'kienu jagħmlu kienu jaqbdu jaħdmu t-tinet mill-ġlub tal-annimali, faslu t-tinet u jbjaw biex jidaħlu xi ħaġa tal-flus. Setaw niżlu saqgħu maratu qalu isma' aħna għandna dritt nitħallsu biex ikomplu nxandru faġġi, ma ħadux dak id-dritt. L-istess ħaġa seta' żewweġ, ma żewweġx imma. Għaliex? Għax ra di kienet xi ħaġa volontarja minn ħadd tiegħu, ħadd ma ġeru. Ma xra illi jekk ma niżewweġ m'għandix dak l-irbit ta' familja u allura nkun nista' nkun aktar ħieles biex inservu lill-mulej. Xi ħaġa li l-iskrittura wkoll tara faċilment. Qisu m'hemmx tmiem għal dawn il-punti pożittivi illi poġġi Barnaba qudiemna. Barnaba kien magħmul mid-demm u l-laħam bħalna. Tajjeb, u kellu wkoll il-ġufijiet tiegħu u kienu wkoll jagħmilha ma' nies li kellhom l-opinjoni tagħhom. Allura naraw ukoll, f'każ minnhom għalmenu Barnaba kellu xi jgħid mal-Apostlu Pawlu. Kera, tiġri. Aħna għandna moħħ, għandna fehma, għandna il-loġika tagħna u il-każ inqala meta wasal iż-żmien biex jerġgħu jżuru l-knejjes li kienu bdew f'diversi postijiet. U Pawlu qal imx ħammorru nerġgħu nżuruhom ħalli nsaħħuhom, nkomplu nagħlmuhom u dal-affarijiet kollha. Atti 15, vers 37 jgħidilna. Barnaba rrid jieħu magħhom il-Ġwanni li kien jgħidulu Marku. Iżda Pawlu dehru li mhux sewwa li jieħduh magħhom. Bil-infret minnhom f'Panfilja u ma marx magħhom għax-xogħol. Li ġara huwa li meta telqu lejn Ċipru, attwalment telqu Pawlu, Barnaba u Mark li kien l-attendent tagħhom kien jagħmel ċertu xogħol ta' faċendu hekk. Kien magħhom. F'nofs triq dan għax raġuni ma nafux il-għala, forsi beda jimmissja l-ommu, jinnaf, jew forsi beża maħabba kien hemm ħafna briganti hemmhekk fil-Panfilja. Ħafna briganti, kien festat bil-ħallelin, forsi beża, u talaq lura l-Ġerusalem. U ħallihom. Pawlu qal issa nerġgħu noħduh magħna, nini. Mhux hekk tgħid, l-ewwel jitlaq lew se jerġa' magħna. Pawlu baqa' iżomm skieħ li le. Mhuwiex kwalifikat biex jiġi magħna. Barnaba li tafu xi fisser il-laqam tiegħu fisser bin l-inkoraġġiment rid jagħtih ċans ieħor. Hekk kien il-kuġin tiegħu, Mark. Ġifieri kien hemm ħafna fatturi. Da qed jara mod ieħor, ma ftemux. Infirmu. Pawlu ħalsila u telaq lejn biex iżur lill-knejjes. U Barnaba ħa lil Marku u siefer lejn Ċipru. Ma tħux pjaċir tismagħhom dawn l-episodji ta' nuqqas ta' ftehim fejn aħna nafu li hemm bżonn nkunu uniti flimkien. U għandna nagħmlu minn kollox biex ikollna fehma waħda u ma jħolqux dissens bejnietna. Però ir-realtà hi li kultant iva joħoloq dissens, però nnutawx ġara. Minn żewġ minn nies missjonari, Pawlu u Barnaba, issa għandna żewġ gruppi ta' missjonari. Alla oġbu illi minn din il-ħaġa kera ta' dissens jaqliba għal ġidu l-avvanz tal-Vanġelu il għaliex Pawlu ma qalx ma tix tiġi mejja ħanoqgħod hawnhekk. U Barnaba ma qalx jien ma tix tiġi mejja ħanoqgħod hawnhekk. Le, it-tnejn kellhom viżjoni biex jilħqu l-mitlufa. Pawlu ħalsila mela rekluta ġdid u Barnaba ta' it-tieni ċans lil kuġinuh biex ikompli fil-Ministeru. Hija sabiħa kif Alla jaqleb anke l-affarijiet koroħ għal ġid l-avvanz tal-Vanġel. Barnaba ovvjament
kien maħbub. Diġà rajna kif l-apostoli iddeskrivew ma' Pawlu irġiel maħbuba. Irġiel maħbuba. Għalfi kien maħbub? Għax ħab. Naf mill-bidunet illi jekk għandi Alla tani u tani bl-abbondanza din għalqa ħanbiħha. Ħalli neħadu. Dik hija l-imħabba. L-imħabba li tara l-ħaddieħor fil-bżonn fiżikament, emozjonalment, spiritualment u tejn. Barnaba sar maħbub għax ħabb, però mingħajr ma ninataw l-impressjoni li kien xi bniedem perfett. Ma kien bniedem li miexi fedelment u konsistentement fit-triq tal-Vanġelu, kellu d-djufijiet tiegħu. F'dil ħaġa li ġielet ma' Pawlu, ma nafux min kellu raġun, forsi t-tnejn kellu raġun. Forsi Pawlu ikkwotalu l-Ġesu meta qal ħadd li poġġi deħ fuq il-moħriet jekk ħares lura mu tajjeb għas-saltna tagħna. U forsi kienu kollu raġun. U Barnaba forsi kwotalu il-każ illi meta Pietru ċaħat lil-mulej, il-mulej taħt ċans ieħor. It-tnejn qed jikkwotaw lill-imgħallem tagħhom, it-tnejn kellhom raġun, imma ma kienux qed jaraw fuq l-istess binar. Ġivawek mhix ħaddih tort jiena li ma laħaqx tejm, però darba l-inqas għandna każ u l-karattri kollha tal-Bibja, tan-nies twajba li huma fil-Bibja. Kważi kollha ewa hemm rekordjat dwarhom xi falliment, xi djufija. Mosè il-bniedem kbir ta' fidi. Ma daħalx fl-Art Imwiegħda appuntu għax għada b'inkorla u ma bdiex il-għala. Noè, illi dam jibni dik l-arka u għamil dik il-bravura ta' fidi, sikker. Nistgħu nqosejrinek. Barnaba wkoll. Nindunaw illi Alla jinqeda bina ġarrar tal-fuħħar. Ġarrar tal-fuħħar. Fina nfusna dajfin. Però f'dik il-ġarra tal-fuħħar Alla kapaċi jferra l-grazzja tiegħu biex jagħmilna ħawin. Darba meta kien Antiochia u kien hemm Pietru wkoll. Pietru kien qed jiekol mal-insara ġentili. Kienet xi ħaġa rivoluzzjonarja il-fatt li l-lut mhux suppost jitħalltu mal-ġentili. Però Pietru qal isma' dawn salvati bħalna bil-grazzja ugwali magħna fis-saltna għaliex m'għandix nikol magħhom. Meta ġew xi nies minn ġagdu minn Ġerusalemm beda jitwarrab u ma jikolx minnhom. Ma jikolx magħhom. U Barnaba wkoll beda jitwarrab u Pawlu meta ra hekk kellu jċanfru Pietru. Però notaw kif jgħidha Pawlu fil-Galatin 2 vers 13. Il-lut l-oħra kienu juru ħaġa oħra bħalu bħal Pietru ġifieri. Li saħansitra wkoll Barnaba nġibed mill-wiri ta' ħaġa oħra tagħhom. Barnaba nġibed mill-ipokrazija ta' dawn in-nies. Imma innu ta' bifidi saħansitra Barnaba, Pawlu ma kienx qed jippretendija. Illi Barnaba iċ-champion Barnaba illi għatta tant snin miegħi jaħdem miegħi u jippridka l-istess Vanġelu tiegħi illi Alla jilqana bil-merti ta' Kristu biss. Barnaba f'dan il-każ allura naraw illi kellu il-ġufija tiegħu. Però naħseb anke din tinkoraġġina, għalax nindunaw illi minkejja bil-track record sabiħ tiegħu imqar meta falla, Alla baqa' jużah il-Barnaba. Jiena xi nsaqsik ħaġa waħda. Fiex tixxiebaħ ma' Barnaba? Fejn tixxiebaħ ma' Barnaba? Hemm xi punti li forsi li tinkoraġġixxi l-Knisja u kif tinkoraġġixxi lil-sħabek hawnhekk? Naħseb jiena l-effa f'ħaġa hija li inti ma tkunx kapriċċjuż fl-attendenza tal-Knisja. Imma tattendi l-laqgħat tagħha fedelment biex il-kol flimkien nagħtu qima lil-mulej. Kif tinkoraġġiha? Billi tara l dak li jkun kif tista' tgħinu, kif tista' tqawwih.
Jekk tara li forsi hija f'xi vizzju illi bl-umiltà kollha bit-tal, tara kif tista' tgħin. Jekk nużam ftit l-immaġinazzjoni tara, kif nistgħu nisju nixbħuh lil dan Barnaba, kif nista' nimitah u nżommu bħala mudell għalija. Hemm xi element li jispirak jekk tidħol għal biċċa xogħol kapaċi testija. Jekk inti taf illi hemm bżonn pajjiżna jisma' bil-Vanġelu, jekk ma nxandruhx aħna l-Vanġelu, min qed ixandru? Għajdu, min qed ixandru? Barnaba kien lest illi isifer. Aħna għandna gozz nies jgħixu fuq blata waħda. Faċli mmorru għandu, faċli nagħmlu l-Vanġelu. Minna jomos. Jekk inti kollok xi tgħid ma' ħadd ieħor tingħalaq waħdek id-dar, tkompli fix-xogħol. Tkompli fix-xogħol. Barnaba għalija huwa eroj. Is-sens li nara l-ħidma tal-grazzja tagħna fih. Il-grazzja tagħna tibbrilla fih. Il-grazzja tagħna turina Alla x'kapaċi jagħmel minn ċappa tafal. Illi jaġina jimmudella u joħroġ kapolavur artistiku. Kif jaf jagħmel Alla waħdu. Jekk Alla kapaċi jaħdem ma' dawn in-nies, Alla li ma jinbidilx u għadu l-istess il-bieraħ llum għaddejja, kapaċi wkoll jaħdem fija fik. Amen. Saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now